nifraħ il-kantanti kollha li tant għandhom vuċi impeccabli u llum propju llum għandna l-opportunità li nisimgħuhom. Ħanħalli fidejn iktar kantanti u iktar spettaklu. Il-bira ħadda u telaq, il-bira sar duħan, il-bira fisħa fosfor u barmu l-oċean. U għada tila vojta, għaxada ħatmara, għaxada bil jimtela, pal ktib li ħatmaqra. Inxammru il-Kmiem, immiddu jdejna, u moħna hemm biex dak li bdejna, jatina l-frott u l-ħars fajnejna, ikun ix-xut ta' kemm imxejna. Dik l-arloġġ jurina, il-ħin ħarrab mis-xejn, minħatt ma jisma, super fax jibqa' dej. U aħna nitqu f'wiċċu, itek inħalluh, sakemm il-mument naħtfu u tajjeb inwettqu. Inxammru il-Kmiem, immiddu jdejna, u moħna hemm biex dak li bdejna, jatina l-frott u l-ħars fajnejna, ikun ix-xut ta' kemm imxejna. U dak li għandna nagħmluh mill-aktar fis, li bdejna ntemmu b'qalbu, kull pass inqis, il-kelma f'waqta tinfet u npoġġu rasna hemm, jekk niġbduha bil-wieħed kemm ġid noħolqu kemm. Inxammru il-Kmiem, immiddu jdejna, u moħna hemm biex dak li bdejna, jatina l-frott u l-ħars fajnejna, ikun ix-xut ta' kemm imxejna. U moħna hemm biex dak li bdejna, jatina l-frott u l-ħars fajnejna, ikun ix-xut ta' kemm imxejna. Grazzi ħafna lil Mark, hemmhekk messaġġ b'saħħtu ħafna. Il-kanzunetta kontu qed tisimgħu il-kliem Inxammru il-Kmiem immiddu